Għall-ewwel darba fl-istorja se jsir forum fejn il-kandidati għal segretarju ġenerali tal-Commonwealth se jiddibattu u jesponu l-ħsibiet tagħhom mas-soċjetà ċivili. L-Speaker tal-Parlament Anġlu Farrugia fisser kif se jkun il-Parlament Malti li laqqa dan il-forum li għandu lan ukoll li jipromovi wkoll diskussjoni bejn membri tas-soċjetà ċivili minn pajjiżi differenti tal-Commonwealth. Id-deċiżjoni għal ħatra ta' Segretarju Ġenerali ġdid tal-Commonwealth trid tittieħed f'pajjiżna waqt il-laqgħa tal-kapijiet tal-pajjiżi membri. Fil-fatt dan l-avveniment se jkun qed isir fl-24 ta' Novembru, 30 biss qabel jiltaqgħu il-mexxejja. Min jintgħażel ikollu l-irwol importanti li jirrappreżenta numru ta' pajjiżi li għamlu terz tad-dinja. L-Speaker Farrugia tkellem dwar is-sinifikat ta' dan l-avveniment. Għanura l-pajjiżna illi ovvjament li ħajkonna ċokem għaw Malta. Imma mhux hekk biss, illi issa għandna wkoll il-partiċipazzjoni ta' civil society li qatt ma kienet li qed issir l-ewwel darba f'Malta, b'mod inġenjali Malta kellha din l-idea u l-Commonwealth, l-organizzazzjoni Commonwealth mhux aċċettaw biss imma ħadu l-opportunità biex anka il-Parlament Malti ikun il-forum, l-ewwel forum fl-istorja tal-Commonwealth illi jsir id-dibattitu bejn 4 kandidati s'issa. Id-dibattitu fil-Parlament Malti se jkun qed jixxandar b'mod dirett fuq l-istazzjon tal-Parlament kif ukoll fuq stazzjonijiet internazzjonali.